Raġel ta' 36 sena minħal Qormi li fi frar li għadda kien mixli li ritorna misqallija b'34 kilo droga kannabis u madwar 300,000 euro fi flus kontanti ingħata l-pleġ mill-qorti kriminali minkejja l-oġġezzjoni tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Terence Cini kien arrestat u tressa l-qorti ma' Kevin Mifsud ta' 39 sena minn Ħażebbuġ li diġà kien ingħata pleġ. Cini ingħata l-ħelsien mill-arrest taħt diversi kundizzjonijiet fosthom li jiddepożita 20,000 euro fil-qorti, jagħmel garanzija personali ta' 30,000 euro li ma jersaqx viċin l-ajruport jew viċin xi kosta u li jiffirma kuljum fl-assa tal-Pulizija ta' Ħalqormi. F'każ li Cini jikser waħda jew aktar minn dawn l-obbligazzjonijiet, il-Pulizija għandha minnu fih toħroġ akkuża fil-konfront tiegħu u jitlef il-benefiċċju tal-ħelsien mill-arrest. Fost ir-raġunijiet tal-ħelsien mill-arrest mogħtija mill-qorti ppreżeduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera kien hemm il-fatt li l-Gvern ma pprovdix mekkaniżmi idonei sabiex jikkontrolla l-movimenti ta' kull akkużat. Għalhekk, kif ilu jsir minn diversi qrati, il-Qorti Kriminali appellat lill-Gvern u anke bagħtitlu kopja tad-digriet tagħha biex finalment jiddaħħal il-kunċett ta' electronic tagging jew sistema oħra biex jonqsu r-reati ripetuti. Il-qorti saħqet ukoll li l-Pulizija għandha tagħmel ir-rondi b'mod ripetut fuq Cini bilan li taċċerta li qed isegwi l-kundizzjonijiet imposti minnha f'dan id-digriet. Iż-żewġ suspettati qed iwieġbu mhux ħatja ta' traffikar ta' droga. Cini li għalih qed jidhru l-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Alfred Abela qed jiġi akkużat ukoll separatament li kiser 5 digriti ta' pleġġ.